Il-Prim Ministru Robert Abela indirizza konferenza mtella mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ bl-isem Meet in the Med u li matula qal kif iż-żgħażagħ huma il-mutur illi jsuqu l-progress u l-bidliet illi hemm bżonn. Il-konferenza laqqat rappreżentanti taż-żgħażagħ mir-reġjun tan-nofsinhar tal-Mediterran sabiex jiddiskutu temi u jikkollaboraw fuq strateġiji dwar realtajiet u sfidi illi qed taffaċċja din il-ġenerazzjoni. Fost dawn il-kooperazzjoni internazzjonali, id-diġitalizzazzjoni u s-sostenibilità fost oħrajn. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal li ż-żgħażagħ għandhom l-aspirazzjoni li jgħixu f'pajjiż sabiħ nadief u sigur filwaqt li jgawdu l-ħin ta' kwalità flimkien mal-familja. Tenna l-fiduċja tal-Gvern fiż-żgħażagħ u għamel referenza għal Youth Advisory Forum b'kuntatt dirett mal-Gvern biex jiddiskuti sfidi reali bħat tibdil fil-klima, l-edukazzjoni u x-xogħol. Meta kienet jindirizza żgħażagħ ġejjin mill-Mediterran, il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar il-konflitti illi għaddejjin madwarna u qal li hemm bżonn paċi mhux biss bejn il-fruntieri tagħna iżda f'reġjuni li lin u anke madwar id-dinja. Waqt il-konferenza tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zopparditanti illi sostan il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fit-tfassil tal-politika mhijiex biss aspirazzjoni, iżda hija realtà li bħala Gvern kommessi li jkomplu jimplementaw permezz ta' diversi inizjattivi. Fakkar f'inizjattivi bħal Vot 16, il-Youth Advisory Forum u l-Youth Proofing u li permezz tagħhom Malta qal qed tkompli tmexxi bl-eżempju.